religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nsellmilkom u nilqakom għal din l-Ewkaristija illum fil-jum tas-Sibt. Aħna niċċelebraw il-Sana Luigi Gonzaga, dan il-qaddis illi miet żagħżugħ. Hekk nitolbu l-mulej għaż-żagħżagħ tagħna sabiex dejjem aktar jikbru fl-imħabba ta' Alla u jkunu lesti li joffru l-ħajja tagħhom lilu. Hekk jew nitolbu l-mulej maħfra ta' dawk id-drabi fejn jista' jkun l-inqasna milli nkunu ġenerużi bħajjitna. Ħutija jew narfu ħtijietna ħalli niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, li minnek ġej kull don tas-sema. Intrid li fil-ħajja ta' Sana Luigi Gonzaga l-indima tissieħeb mas-safa tal-għaġeb. Bil-mertu it-talbtija watina li jekk ma ġbaħniex fis-safa nixbħuh fl-indima. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, ikolli niftaħar. Tassew li xejn mhu se jiswieli, imma niġu għall-viżjonijiet u rivelazzjonijiet tal-mulej. Naf wieħed jemmen fi Kristu li 14-il sena ilu kien meħud sat-tielet sema. Jekk hux bil-ġisem jew mingħajr il-ġisem, jien ma nafx. Dan Alla jafu. U naf li dan il-bniedem kien meħud fil-ġenna. Jekk hux fil-ġisem jew mingħajr il-ġisem, jien ma nafx. Dan Alla jafu. U sema jingħadu ħwejjeġ li ma jitfissrux bil-kliem u li ebda bniedem ma jista' jgħidhom. U b'dan niftaħar jien. Imma bija nnifsi ma niftaħarx, ħlif b'dak li hu dajjef fija. Għax kieku rrid niftaħar ma nkunx qed nitbellaħ, għax inkun qed ngħid is-sewwa. Imma inżomm ruħi lura biex ma jkunx hemm min jaħseb li jien xi ħaġa aktar minn dak li jilmaħ fija jew minn dak li jismani ngħid. U li ma mmurx nintefaħ bija nnifsi minħabba fil-kobbor tar-rivelazzjonijiet tqeditli xewka f'ġismi, messaġġiera tax-xitan biex toqgħod niggiżni ħalli jien ma nintefaħx.
U hekk 3 darbiet tlabt il-mulej biex titbiet minni. Iżda huwa ġibni biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi għax il-qawwa tiegħi tidher fl-aqwa tagħha fejn hemm id-dgħajjef. Għalhekk niftaħar minn qalbi l-aktar bid-debbulizzi tiegħi il-qawwa ta' Kristu tgħammar fija. Mela bil-qalb kollha nitaxxaq bid-debbulizzi tiegħi, bit-tajjir, bil-aks, bil-persekuzzjonijiet, bid-dwejjaq, minħabba fi Kristu, għax meta nkun dgħajjef, inkun qawwi. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lil-Alla. Sam responsorjali, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. L-anġlu tal-mulej jassess madwar dawk li jibżaw minnu u hu jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħieni il-bniedem li jisken fih. Flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ibżaw mill-mulej għad-desin tiegħu xejn ma jonqsu min jibża minnu. Is-setana jiftaqru u jibatu l-ġuħ. Min ifittex il-mulej xejn ma jkun jonqsu. Flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ejjew wuliedi, isimgħu lili. Jien il-biża' tal-mulej nallimkom minnu l-bniedem li jħobb il-ħajja u jixtieq jara omru kollu risq. Flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ġesu Kristu għad li kien għani ftaqar minħabba fikom sabiex intom tistanaw permezz tal-faqar tiegħu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ħadd ma jista' jaqdi żewġ sidien għax jew ikun jobgħod lil wieħed u jħobb lil ieħor, jew jintrabat ma' wieħed u jistmel lil ieħor. Ma tistgħux taqdu lill-Alla u lill-flus. Għalhekk ngħidilkom, tinkwetawx ruħkom għal ħajjitkom, x'se tieklu jew x'se tixorbu, anqas għal ġisimkom, x'se tilbsu. Jaqgħu il-ħajja mhijiex aqwa mill-ikel u l-ġisem aqwa mill-ilbies. Ħarsu lejla safar tas-sema, la jiżiraw u lanqas jaħżdu u lanqas igetzu fl-imħażen. Madankollu missierkom li hu fis-smewwiet jitmaħħom. Intom ma tiswewx aktar minnhom? U min minnkom bl-inkwiet kollu tiegħu se jseħħlu itawwal omru imqarbjum wieħed biss. U għall-ilbies, għalfejn tinkwetaw ruħkom? Ħarsu lejn il-ġilji tal-għelieqi kif jikbru u la jitħabtu lanqas jinżġu. Madankollu ngħidilkom anqas Salamun fil-glorja kollha tiegħu ma kien jilbes bħal wieħed minnhom. Mela jekk Alla jilbes hekk imqar ħaxixa selvaġġa li llum hawn u għadha tinxteħed fil-forn, kemm aktar lilkom nies ta' fidi ċkejkna. Għalhekk toqgħodux tinkwetaw ruħkom u tgħidu x'se niklu, jew x'se nixorbu, x'se nilbsu. Dawn huma kollha ħwejjeġ li jfittxuhom il-pagani. Imma missierkom li hu fis-smewwiet jaf li dan kollu teħtieġuh. Mela fitxu l-ewwel is-saltna u l-ġustizzja ta' Alla u dan kollu jingħatalkom ukoll. Mela toqgħodux tħabblu raskom għall-għada għax il-jum ta' għada jħabber rasu huwa liħ innifsu. Biżżejjed huwa l-jum it-taħbit tal-ġurnata. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Waħda mill-akbar tentazzjonijiet għal bniedem u speċjali l-bniedem fl-awtorità hija l-gburija.
dejjem tentazzjoni. Imma jekk il-bniedem jitkabbar fih innifsu, is-sis tal-ħajja tiegħu il-pedament ta' fuq li fuqu jimxi, li fuqu jżomm, ikun dak li għandu. Imma x'jiġri jekk ir-raġel li għandu bosta ġid jitlef ġidu? X'jiġri jekk il-persuna popolari jiqfu ċabxpula? X'jiġri jekk min għandu l-awtorità jispiċċa f'pożizzjoni li iktar li għandu jilqa l-awtorità minflok jagħti b'awtorità? Fl-Evanġelju Ġesu jipprova jkun radikali li n-nisrani mhuwiex imsejjaħ għal din l-istil ta' ħajja, il-ħajja li nintrabat ma' dak li għandi. Ġesu saħansitra imur pas-soltrew jgħid tinkwetaw xruħkom għal ħajjitkom. Ġesu jażel li jitkellem u jinsisti li d-dixxiplu tiegħu l-għandu jinkweta fuq x'ħajjikol, x'ħajjixrob u lanqas x'ħajjilbes. Mela jekk aħna mistiedna biex ma ninkwetawx fuq dak li huwa l-aktar fundamentali, aħseb u ara fuq dak li jgħaddi, dak illi huwa marbut ma' din id-dinja biss. U fl-ewwel qari il-San Pawl nisimgħuh jinsisti illi llum għal kontra tal-bieraħ fejn il-bieraħ ftaħar bil-dbatijiet li huwa sofra l Kristu, illum San Pawl jiftaħar bix-xewka li hemm fih, ix-xewka li hu jsejħilha messaġġiera tax-xitan. Għaliex dan id-difett li l-istudjużi ma jafux eżattament jekk hux aspett fiżiku jew spiritwali, dan id-difett, din il-problema li hu jaffaċċja fil-ħajja tiegħu tħalli ħumli, tfakru hu min hu. U allura jekk San Pawl dan l-evanġelizzatur kbir tal-ġnus jiftaħar b'dak li hu dajjef fih, b'dak li hu fqir, b'dak li jikkawżalu dbatija, mela kemm aħna wkoll aħna mistiedna biex niftaħru bix-xejn tagħna. U allura l-pedament tagħna jinbidel minn dak li jien għandi nipposjedi jew l-awtorità li neżerċita għal li nkun nixbaħ il-Kristu li m'għandi xejn ħlif lilu. Hekk nitolbu ħafna lina biex bħal San Pawl nagħmlu din il-qabża mis-seta li għandi, minn dak li jiena nipposjedi, mill-preġi li jista' jkolli għal dak li Alla jipprovdili. Ejjew nitolbu l-mulej matul din il-ġimgħa li nintelqu f'idejh, li nisimgħu lilu, li difetti u nuqqasijiet tagħna ma jkunux għalina biss ta' salib, ma jkunu għalina tifkira li aħna fraġli u dgħajfa imma neħtieġu il-mulej li jipprovdilna kollox. Ħuti eżis, permezz tal-mamudija Alla l-missier laqana fil-pjan kbir tal-fidwa tiegħu. Nitolbuh biex jgħinna ngħixu kuljum fiduċja sħiħa fil-providenza tiegħu u ngħidulu għalhekk mulej kattar fina l-fidi fik. Mulej kattar fina l-fidi fik. Għall-poplu qaddis ta' Alla biex ikompli jiġħad għall-idoli tal-flus u tal-ħakma u jżomm ħajja fih is-sejħa għall-qdusija nitolbu. Mulej kattar fina l-fidi fik. Għall-gbarat tad-dinja biex fil-waqt li jfittxu l-ġid tal-bniedem jaraw kif dan għandu jitqassam tajjeb ma' kulħadd nitolbu. Mulej kattar fina l-fidi fik. Għall-foqra sabiex il-providenza ta' Alla tgħinhom jgħixu d-diffikultajiet ta' kuljum b'tama sħiħa fit-tiba kbira tiegħu nitolbu. Mulej kattar fina l-fidi fik. Biex nirbħu kull kompromess li tipproponilna d-dinja u naqdu biss lil dak li mietu xoxta għalina nitolbu. Mulej kattar fina l-fidi fik. Ħanamlu mument żgħir ta' silenzju u fih noffru it-talbiet tagħna.
u Alla ta' tiba bla tarf. Fil-ġisem ta' ibnek Ġesu, inti tajtna l-ħobs tagħna ta' kuljum. Allimna nuru bl-imħabba l-providenza tiegħek lejn kull bniedem. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu Ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħek. Nitolbuk mulej biex fuq l-eżempju ta' San Luigi Gonzaga dejjem nersqu għall-mejda tas-sema b'ruħna safja u nadifa, ħalli bis-sem li nieħdu minn dan is-sagrament insiru għonja fil-grazzja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ l-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Luigi Gonzaga, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-talim li hu xandar, u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha, intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Ożanna fil-għolji tas-smewiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fil-għolji tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ għall-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu
li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqha fl-imħabba, flimkien mal-Papa Iljun, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-La Marija, ma' San Ġusepp u mal-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Sidna. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu l-mulej li jipprovdilna dak kollu li aħna neħtieġu sabiex illum jagħtina il-ħobża li għandna bżonn. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna d-nubietna ħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek eħlisni meħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lill-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu, nitolbok li din itqarbina bil-ġisem quddiem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment,
nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Permettu li nitlobkom illi f'dawn il-ġranet iżommu lili u l-sħabi li ġejn ordnati xahar u 4 ilu fit-talb tagħkom jitolbu għal aktar żgħażagħ ukoll biex jilqgħu din is-sejħa sabiex il-Knisja qatt ma jonqsuha saċerdoti li għandhom il-qalb tagħhom skont il-qalb ta' Kristu. Nitolbu. Mulej, inti titmana bil-ħobbs tal-anġli għamel li naqduk qalb safja u li dejjem irroddulek ħajr, kif jallimna San Luigi Gonzaga li llum qegħdin nagħtuh ġieħ bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Araw bliema għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le, resqin leh.
noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna eħlesejna wieqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil sitna Marija li kellha tkun Om Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-ferħ, meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tijieja frinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba' misteru minn tal-ferħ, meta sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tijieja frilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru minn tal-ferħ, meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek frinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina ħajja ħlewwa u ta' matana. Slima lik lilek ninajdu, għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna nilibku nolfu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott l-imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina.
torri tal-lavorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rabta l-ġdida, itlob għalina, bieb tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, ħenna lina, nitlob għalina qaddisa Ommalna, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna qaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjeq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, jitfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santu Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu,
Imbierka l-kbira Alla Marija Santissima. Imbierka l-imqazza u makulata konċezzjoni tagħha. Imbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbierek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha. Imbierek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.